F'laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-pulizija fil-komunità ġie spjegat lis-sindku u lir-rappreżentanti tal-lokalitajiet kif il-korp tal-pulizija se jniedi 5 taqsimiet oħra ta' pulizija fil-komunità li bejniethom se jkun qed jolqot 11 lokalità madwar il-pajjiż. Il-proġett tal-pulizija fil-komunità ġie estiż għal-lokalitajiet ta' Marsaxlokk, Biżebbuċa, Pembroke, Swieqi, Fgura, Rabat, Ħaddingli, Imtarfa, Mdina, Florjana u Valletta wara sejħa interna fil-korp għall-uffiċjali interessati f'dan il-proġett. L-ewwel proġett tal-pulizija fil-komunità tħaddem fil-Melli Ħasenilu fejn il-pulizija wettqu diversi rondi bil-mixi, mexxew kampanja tarfien u taw diversi twissijiet. Stħarriġ ta' riżultati mill-Melli ħajjuru punti notevoli, fosthom issaħħet il-fiduċja fil-pulizija u żdiedu ir-rondi u l-għajnuna mill-pulizija. Ir-riċerka wriet li r-residenti indikaw jippreferu jaraw aktar pulizija preżenti fit-toroq milli ġewwa fl-Assa. Waqt din is-sessjoni informattiva tkellem il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà li spjega li dan l-istħarriġ juri li bis-saħħa tal-pulizija fil-komunità, il-pulizija qed isiru jafu aktar lin-nies tal-komunità, partikolari li jkunu qed iservu fija. Il-Ministru għall-Intern Barrin Camilleri spjega kif il-Ministeru organizza din is-sessjoni għaliex jemmen bħissieħ li l-Pulizija u r-rappreżentanti tal-komunità jridu jkunu pon wieħed fil-protezzjoni taċ-ċittadini. Fisser kif ħafna drabi l-Pulizija huwa l-ewwel punt ta' referenza għal persuni fil-bżonn tal-għajnuna u għalhekk huwa kruċjali li s-servizz li jingħata ikun wieħed tajjeb u effiċjenti. Llum nedejna proġett fejn ħajkun hemm 11 lokalità oħra li ser igawdu minn community policing, ser ikun hemm aktar persuni li jħossu l-preżenza qawwija tal-pulizija fil-komunità tagħhom sabiex jikkolaboraw magħhom, sabiex jagħtu servizz aħjar lil dik il-komunità.